Fawla numru 22 komplet il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra l-allegat 3 eżekuturi tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Hawn ġew ippreżentati recordings ta' Melvin Thelma flimkien ma' kopja tal-maħfra presidenzjali tal-istess Thelma. Iżda dan ma kienx preżenti fil-qorti minħabba li għadu taħt il-kura tal-psikjatri wara li prova jweġġa lilu nnifsu f'Lulju li għadda. Il-Maġistrat Claire Staffraġ Zamit spjegat kif dan il-każ huwa wieħed marbut bil-ħin u kif Thelma kellu jixed fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar. Għalhekk ordnat li 3 psikjatri li qed jeżaminaw is-saħħa ta' Thelma jinformaw il-qorti dwar is-saħħa tiegħu fil-21 ta' Jannar fejn se jkompli jinstema' dan il-każ. Rigward ir-recordings mogħtija lill-qorti bħala evidenza, is-Supritendent Keith Arnaud sostna li dawn mhumiex kollha rilevanti mal-każ u mhux neċessarjament ipinġu stampa sħiħa ta' George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż, ħuħ Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fulu u Vince Muscat magħruf bħala il-Koħħu. B'Thelma mhux preżenti biex jagħti x-xhieda tiegħu u l-avukati miż-żewġ naħat jikkontradixxu lil xulxin dwar ir-rilevanza tar-recordings. Il-Maġistrat aġġornat il-każ u l-kumpilazzjoni se tkompli tinstema' fil-21 ta' Jannar. Il-qorti mistennija tiddeċiedi jekk ir-recordings għandhomx jinstemaw kollha hekk kif id-difiża trid li dawn jinstemaw kollha iżda l-prosekuzzjoni qed tgħid li 10 biss minnhom huma rilevanti mal-allegat eżekuturi. 3 irġiel li ġibdu ċirkolaw filmat pornografiku ta' tifla mingħajr il-kunsens tagħha u xerduh ġew ordnati jħallsuha total ta' 32,656 euro f'danni. It-tfajla kienet tresqet rikors għad-danni kontra John Martin, Derek Lee D'Amato, Lee Martin, Emmanuel Thelma u Jurgen De Battista dwar każ li seħħ 13-il sena ilu. Dan wara li l-irġiel kienu nstabu ħatja li ġibdula filmat mingħajr ma kienet taf waqt rapport sesswali bejniethom fi żmien meta tfajla kienet taħt l-età. Filwaqt li l-qorti eżaminat il-każijiet passati rilevanti għal każ li mħallef Grazio Merċieqa spjega kif danni psikoloġiċi mhumiex l-istess bħal danni morali u huma reali daqs danni fiżiċi li jistgħu jkunu ta' detriment għal potenzjal li persuna jkollu biex jaqla l-għajxien. Il-każ għad-danni kontra Jurgen De Battista u Lee Martin laħaq ġie preskritt, madankollu dak kontra 3 irġiel l-oħra ma kienx. Ħaddiem tal-kostruzzjoni ammetta li kkawża ħsarat fuq l-uffiċini ma' min kien jimpjegah f'żewġ okkażjonijiet differenti. Amadou Conte kien mixli li kkawża ħsarat fuq bib, sistema tal-intercom u kamera tas-sigurtà permezz ta' ħadida. Il-ħsarat li wettaq kienu jammontaw għal aktar minn 4,000 euro. Il-qorti li kienet ippreseduta mill-Maġistrat Charmaine Gallia ikkundannat lill-akkużat 2 priġunerija sospiżi għal 6 xhur. Rudger Sherry ta' 21 sena weħel multa ta' 50,000 euro u sentenza ta' 2 ħabs sospiżi għal 4 snin wara li ammetta li babas flob tal-futbol tat-tim ta' Hattart. Quddiem il-Maġistrat Charmaine Gallia Sherry kien akkużat li kien involut f'manipulazzjoni ta' attività sportiva u li rċieva flus minn imħatri mingħajr il-liċenzja neċessarja. Il-prosekuzzjoni qalet kif l-imputat ġie arrestat e kif sarrejt fid-dar fejn joqgħod, fejn fil-fatt inqabad ikellem xi plejers dwar tixħim. Il-Pulizija qalet kif fit-tfittxijiet fid-dar instabu bejn 20,000 euro u 30,000 euro fi flus kontanti. Il-Pulizija qed tkellem diversi persuni suspettati dwar dan il-każ.